15 snin kien diġà tħossha ħażin meta mitluba tintiżen u fl-adolexxenza spiċċat vittma ta' diżordni fl-ikel. Illum li jelbet din il-marda hija studenta universitarja tarmi s-saħħa b'appell lis-soċjetà. Għax għalkemm f'pajjiżna hawn ħafna rfien dwar is-saħħa mentali, dan mhux biżejjed biex il-ġlieda kontra mard bħall-bulimja u l-anoressija jkunu miġġielda. Fuq il-kampus fejn taddi ħafna minn ħina bħala studenta, Mirjana Testa Ferrata, studenta tal-Istudji Ewropej, qasmet magħna r-realtà tagħha. Lura l-meta kella 10 snin, irrakkuntat kif kienet tiddejjaq meta wieħed kien jgħid kemm jiżen quddiem il-klassi, dan minkejja li qatt ma kellha piżejjed. Qisu around 15 lem bdejt bulimia, però ma kontx inneħħi l-ikel jiena true tipo purging. Kont nuża mezzi oħra, ġifieri kien ikollok il-binging fejn qed tieħu ammont kbir ta' kaloriji xorta, u mbagħad wara kont jew starvation jew excessive exercising sakemm literalment ta' mal-art ma tkunx taf x'qed jiġri dak it-tip. Sa dak iż-żmien ma kienx taf jew tammetti li l-problema li kienet qed taffaċċja kienet waħda serja ħafna. Staqsejniha kif ħassitha f'dak il-mument li ngħatat l-aħbar li fil-fatt hi kienet tibagħti minn eating disorder. Kien żmien illi kont qed inħossni li forsi affarijiet oħra fil-ħajja kienu qed imorru ħażin. Allura l-ikel kien xi ħaġa li jqisni jekk ma nikolx qiegħda nkontroll taf kif hija l-unika. Jekk ma nikolx jekk nerqa' insolvi l-problemi kollha. Eżatt, hija l-unika ħaġa li nista' inżomm kontroll fuqha. Iktar madda żmien il-marda daħlet iktar fil-font, tant li tfajla ma kienx ikollha saħħa tiffoka fuq l-istudji tagħha. Wara battalja ta' 5 snin kontra l-marda għattila Mirjana fitxet lajnuna, iżda rrieda tagħha li tfiq kienet ferm ikbar mill-lajnuna psikoloġika li kienet qed tingħata. Illum il-ġurnata trid tgħinli l-ħadd ieħor, xi ħaġa li timlija b'kuraġġ. Fil-fatt qed ikkordina grupp fuq Facebook li joffri għajnuna lill-vittmi ta' dawn eating disorders. Fl-aħħar mill-aħħar Mirjana talmet x'inhuma l-prijoritajiet fil-ħajja u kellha dan l-appell għal dik it-tfajla jew dak il-ġuvni li kif ħares fil-mera iħossu inqas minn ħadd ieħor. Daw l-affarijiet huma ħajwaslok imkien inti qatt ma ħadkun aċċettata iktar, qatt ma ħadħobb lilek innifsek iktar għax tiżen inqas. Inti ħajtek mhijiex is-size tiegħek, mhumiex l-inċis, mhumiex il-kilograms, ħajtek hija ħafna iktar minn hekk. Nafx ġifieri tħares fil-mera tibki li qed tara, però ħadd ma ħajħares lejk u jgħid għax jur ħoxna jew mhux ħajagħtik każ il-weight tiegħek. Inti m'intix il-weight tiegħek.